Ja, tu motivazzjonin kelli personal trainers ħajti kolla biddilt 1000 persuna imma imnalla kienu għalija f'dawk iż-żmien tax għalmuni nittrenja, għalmuni kif għandi niħendilja il-weight, kieku minnaf kemm l-inġeri għandi l-ġim, għalmuni nibni relazzjoni tajba mal dawn mhux affarijiet li qed pubblikament, imma qegħdin kollha ġol backbone tiegħi, ġifieri għandi good roots ta' kif għandi niekol, imma insomma. Il-punt huwa li inti meta tibda psikoloġikalment tfiq minn ċertu problemi, il-weight jibda jitlaq waħdu, għala. Għax fejn qabel inti kont tiftaħ il-friġġ inkollu tnaqqar minħabba emotion il-problems, issa ma dikx tagħmilha. Fil-fatt jew ħa nkompli miegħek, Stef tista' tgħidlek, aħna kull meta jkollna l-islot tagħna. Ma nitkellmux essaċ, ma najċar għallum ħanuri kif tamel dal-exercise. Nitkellmu fuq per eżempju fuq l-istress. Fuq healthy fuq lifestyle. L-ħmerijiet li jgħidu lek li per eżempju jew ħanemmin literalment jintela balla ħmerijiet ġo moħħu. Għax ikun għalomlu xi ħadd jew semagħhom. Bħal per eżempju ma tax tikol carbohydrates wara s-sitta. Trid tikol bil-fors kutlet sigħat. Alla ħares taqbis il-breakfast. Jew wara s-sitta nikolhom il-carbohydrates. Dejja. Sara ħrasek mhux qed tagħmel ħażin għax tikolhom wara s-sitta. Ġifieri biex niċċaj tal-sef ġilettila jekk l-istess ikel tieklu fis-sitta u minuta, jew fis-sitta naqes minuta, nsaraħlek rasek illi l-istess effett ħajkollu. Tajjeb, mhux għax daqgħa waħda saru s-sitta qisha nbidlet il-maġija. Konna nitkellmu ħafna wkoll pereżempju fuq anke meta aħna emozzjonalment m'aħniex 100%. Forsi ngħidu aħna għandi dwejja bin-nervi, mietli xi ħadd anything. Irrid nistaqsi lin-nifsi isma' da vera ġuħ. Għax ġi li terġaw tajt fis-sajf jowħan ikun aċċ. Mela għandek minn għax ma jxaw żejjed ilma, jaħseb li għandu l-ġuħ, meta fil-verità jkun naqqas ta' ilma. Għandek min li pereżempju jagħmilha darba darbtej illi kelli ħafna rabja pereżempju mort niżvoga mal-friġġ. It-tielet darba ħatajt isma' ma diġà ġrat li darbtej wara tiex imħassetni guilty. X'nista' nagħmel minn flok dik darba? U ħafna drabi affarijiet sempliċi bħal pereżempju għamil xi teħ. Għax dak huwa sħun mela jiena mhux blajtu. Bħalma pereżempju ftaħt il-friġġ u kien hemm xi kaxxa ġobon u blajta f'kemmin li ngħidlek imma da jaħraq kelli nieħu boqqa tajjeb. U għax ħadtu boqqa ikkalmajt naqra, it-tem minn nifsu jikkalmana wkoll, one thing leads to another tgħid fejn marret dik il-craze għax inqas indilha crave, craze li kelli ħames minuti ilu li ħsibni li għandi bżonn ikol il-friġġ. Verissimo. Iġifieri U qabel tħanna infatti bdejt ngħidu. Għax jiena kont inqas xi 8 kilo u 7 kilo skont inżilt, niftakar u bdejt. U aħna ħantelfek waħda. Laqas ngħidu nżilt fuq il-programm, ħlist minnhom. Għax jekk kienu jdejquni, ħlist minnhom. U ħanejdlek għalfejn Johan. Għax jekk ġett idejjaqni, jiena ħlist minnu. Jekk inżilt, il-moħħ jiddejjaq jitlef, jiddejjaq. Orrajt il-kelma jinżel. Il-kelma jinżel forsi ħafna ħjar. Imma dak li nitlef, jien jekk tlift il-mobile, x'ħa ngħidlek l-ewwel ħaġa Johan, ma rajtx il-mobile tiegħi jew. Il-kamera minn ngħidlu sibċi mobile għax jiena tlift il-mobile. Tajt li wejja u daqshekk minn wibla illi ma jafx li l-wej differenti. Le ma l-mod jitkellem il-mod jitkellem nas-social communication tiegħi. Mela kull meta tlift dejjem kienx xi ħażina. Mela jiena jgħid tlift il-wejt qisni qed ngħid, dabħal minn jagħmel l-iżball, ili sentej ma mpejjeb, isek bil-Malti you are counting down the days. Meta terġa' tibda tpejjeb. Mela kemm aħjar jekk ngħidu jiena kont impejjeb, dak kien żmien ieħor. Mhux ejli senti. Rebaħni qiegħda. Le le, just communication. Ma bravo għax hekk għandhom jitkellmu l-personal trainers b'din il-lingwaġġ għax huwa lingwaġġ psikoloġiku. Jiena pereżempju xi xita ddaħ, mhux għaddaħ, imma ara kemm hemm psikoloġija involuta. Jiena dejjem tiela nieżel, tiela nieżel, jien dejjem hekk. Jew dieting jgħidula. U bat one fine day, omt. U għammi per eżempju, t-lestil il-plat daqsek. U għandi bowl, ti għaj daqsek zaħira bdejt nejlek. U bdejt nejt, jiena rrit naħli l-ikel. Jiena rrit narmi l-ikel. Bdejt nitkellem, kif bil-kontra taħli xikel, il-ħela mhux tajba, kull ikel kollu. Imma dawk huma affarijiet li meta kont tal kien jgħiduli. Allura sa ħokk waħda tri. Ħakkop li bħalet najk. Nsell mila minn hawnhom minħobb daqżaw l-għajnejja u tħobb daqżaw l-għajnejja. Imma kien tagħmel li l-ikel jien. U sodu jagħmlu ħafna ta' ġifieri tiex kunnis minn għadam. Jgħid kien tgħid li spiċċa kollox għax tgħidx kemm hawn tfal tal-Brażil mejtin bil-ġuħ. Ħalli kieku jiena. Għax kil dak li kell kollu, flok ma waqaft meta ntlejt.
dak it-tifel tal-Brażil milli kien baqa' li kilu. Kieku iwa, kieku bellezza nista' nibagħtulu bil-mowbajl ħakulu jien sabiħ. Imma jiena, lili n-nifsi x'ġej tagħmel? X'ġej tagħmel bilu? U din hi l-għaddejja, din hi. Il-kunċett ta' x'inhu biex ma naħluhx ta' u nifhem. Vera. Imma mhux jien nimballa l-platt, mela dik qed tiġi minn qabel. Jiena x'sen ixtri kemm sen ixtri. X'sen sajjar kemm sen sajjar, għax imbagħad vera ħatħossu guilty li sar. Mal-inqas, m'intix ħadkompli tagħmel iktar ġej jekk tieklu wkoll, tgħid imqal ħallejt ftit għal-għadda tajtu l-ħadd ieħor, jekk stajt żagħmeltu fil-friġġier forsi friżajtu great, imma mhux tibqa' timpika qiegħed xi restorant eżempju li ormai jekk ma tiklux inti ħajarmuh. Li ħat impika biex tiklu xorta, mela ħallas. Kemm differenza kbira. Enormi. Waħda mill-ikbar żbalji li jsiru.